Huma 108 koppji li bħalissa huma rreġistrati sabiex jibdew jingħataw is-servizz tal-IVF b'xejn mill-Gvern. Il-persuni li jistgħu jingħataw dan is-servizz huma dawk tas-sess oppost li għandhom bejn il-25 u 42 sena u li jinsabu f'relazzjoni stabbli. Għal dan il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia waqt laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika li saret fl-Isptar Mater Dei il-ħamis filgħaxija. Il-Ministru Farrugia qal li il-Gvern iddeċieda li f'Diċembru li ġej jibda b'50 ċiklu b'xejn, imbagħad iżidu għal 250 ċiklu f'Jannar u jibqa' tiela għal 400 ċiklu il qudiem. Il-koppji jridu jħallsu biss għal mediċini ta' qabel it-trattament illi jiswew sa massimu ta' 2500 euro. Il-Ministru tas-Saħħa saħaq li biex ikun hemm rata ta' suċċess għolja fl-interventi li jsiru il-Gvern rid ikollu standards għoljin internazzjonali. Spjega li ġew ikkonsidrati l-bżonnijiet tar-raġel u anke tal-mara u għalhekk twaqqaf laboratorju apposta għall-irġiel imsejjaħ Androlab li jiswa madwar 200,000 euro. Barra minn hekk f'Malta ma kienx hawn embryologist u għaldaqstant ingħata kuntratt ta' sentejn lil professjonist barrani li se jkun qiegħed ukoll iħarreġ lil speċjalisti Maltin f'dan il-qasam. Ta' min jgħid li il-proċess tal-In-vitro Fertilization, l-IVF, huwa maqsum fi 3 fażijiet fejn l-ewwel il-koppja tiġi riferuta u tiġi rreġistrata skont il-liġi, imbagħad tiġi eżaminata l-istorja tal-koppja u ssir konsultazzjoni mal-mexxej tat-tim. It-tielet fażi tkun dik fejn issir il-fertilizzazzjoni nnifisha u l-proċess ta' tqala. Il-Gvern ħass li sabiex jingħata s-servizz mill-aqwa rrid ikun hemm public-private partnership fuq skala internazzjonali. Fil-fatt il-Ministru Farrugia ħabbar li kien hemm biss offerta waħda minn kumpanija internazzjonali Ingliża li għandha wkoll rappreżentanza Maltija li juriet l-interess f'dan is-servizz. Barra minn hekk waqt li l-Gvern se jkun qiegħed joffri dan is-servizz b'xejn se jkun qiegħed ukoll jagħmel iqlieħ kif meta t-teatru fl-Isptar Mater Dei ma jkunx qiegħed jintuża mill-Gvern, il-privat se jkun jista' jagħmel użu mill-istess teatru għal dawk il-persuni li jridu jagħmlu l-intervent mod privat. It-teatru li se jkun qiegħed jintuża għal dan is-servizz ilu lest fl-Isptar Mater Dei 6 snin iżda qatt ma ntuża. Intant il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia ma eskludix li l-qudiem koppji omosessuali jingħataw l-opportunità li jieħdu sehem f'dan il-proċess.